F'seminar bis-sem tal-imsieħba soċjali ġie ppreżentat ir-Rapport Nazzjonali Tal-Produttività s-sena 2024 li jiffoka fuq l-opportunitajiet kbar u l-sfidi maħluqa mit-tranzizzjoni doppja, jiġifieri l-avvanz simultanju ta' trasformazzjonijiet ħodor diġitali. B'diskorsi tas-Segretarju Parlamentari għad-Djalogu Soċjali NDLU u ċ-Chairman tal-Board tal-Produzzjoni Nazzjonali il-Perit ġie spjegat kif ir-rapport ġie format minn analiżi robusta b'involviment tal-partijiet kollha interessati fil-kuntest soċjo-ekonomiku uniku ta' pajjiżna. Ir-rapport ukoll jipprovdi qafas komprensiv ta' azzjoni flimkien ma' rakkomandazzjonijiet immirati biex jindirizzaw l-isfidi ewlenin minn diskrepanzi fil-ħiliet u lakuni fl-infrastruttura għal koordinazzjoni tal-politika u mekkaniżmi ta' finanzjament. Dawn ir-rakkomandazzjonijiet mhumiex biss teoretiċi iżda joffru modijiet prattiċi biex jimxu mal-prijoritajiet nazzjonali u dawk Ewropej jew globali. Il-Perit qal li flimkien nistgħu niżguraw li Malta tiffjorixxi fera ġdida billi tistabbilixxi punt ta' referenza għall produttività u l-innovazzjoni fuq skala globali. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari NDLU tenna li l-Gvern jaraf li l-għażliet li jsiru llum se jiddefinixxu l-ġejjieni tal-pajjiż għal ġid tal-ġenerazzjoni li ġejjin. U sostna li għalhekk irid ikun hemm l-impenn li jiġu żgurati prijoritajiet ta' investiment u strateġiji nazzjonali li wkoll jallenjaw mal-viżjoni Malta 2050 li għadha kemm tnediet għal konsultazzjoni pubblika mill-Prim Ministru Robert Abela. Dan il-qafas fit-tul għal pajjiżna b'disgħin mira speċifika f'diversi oqsma li l-maġġoranza tagħhom iridu jintlaħqu sal-2035 se jara li nkunu produttivi, sostenibbli, innovattivi u inklusivi. Illum għandna ċertifikat ieħor b'saħħtu għal pajjiżna kif smajna dwar produttività għaliex il-produttività tgħin lil pajjiżna jibqa' kompetittiv, tgħin lil min iħaddem biex jibqa' jkabbar l-opera tiegħu, però fl-aħħar mill-aħħar imbagħad il-produttività ġib magħha xogħlijiet ta' kwalità aħjar li jfisser pagi aħjar u kundizzjonijiet aħjar għal ħaddiema tagħna. U allura sodisfatt jien illum anke kif espremew ruhom ukoll l-imsieħba soċjali illi dan huwa ċertifikat ieħor b'saħħtu għal pajjiżna li jfisser li mixin lejn id-direzzjoni t-tajba.